Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi, Jeremy, tal-li ġej tal-podcast. Pjaċir tiegħi ma konġi għax naqra misti. U kamra d-dejjaqni. Allura tħalli ma niġi. Imma mbagħad peress li inti qed tagħmel biċ-xogħol tajba tħalli niġi. U nelef il-missija tiegħi li nitkellem quddiem kamra. Batlek l-screenshot. Ħadd ma jemminni u ħadd ma jemminni. Batlek l-screenshots tan-nies li stidda Jeremy. U aħna konna ġew iftemin. Fil-verità qed nipprova nnaqqas milli nider. Imma l-podcast tiegħek huwa xi ħaġa ġdida. U importanti li jkollna affarijiet ġodda għax il-medja Malta tispiċċa boring, man. U tajb li jkollna dimensjoni oħra u taqbad fuq topics li ħafna nies jibżgħu jitkellmu fuqhom jew jistħu. Għam problem oħra wkoll fuq il-medja soċjali, fuq il-medja ta' Malta ma tistax tidej, ma tistax tgħid ħaqq. Min naħseb tista'. Jien nista' ngħidlek. Ma tiġix taħt il-Broadcasting Authority? Le. Tista' tidaj, imma tidajx għax ġnub. U tmur l-infern għall-eternità. Jo bħalma qallilna dak x'qallilna. X'qalli. Indep u x'qalli. Indem. Milux kont il-belt ta' kremwel bil-megafon. U ħadd ma beda jagħti gas. U xirrani naħseb arafni weżer. Intkom ma tobdux il-kelma ta' Kristu sejri l-infern tafu minn intkom jħares lejjek. Kont ilu ma jidħol il-belt is-sibt fil-ħodu. Ma rajtix dik. Jesus will come, ma rajtix. Isma' naf, ma rajtix, ma probabli naf x'setajt. Ma forsi x'ħatibda inti, għax inti ħadd griljani. Għadek, għateju. Jien mhux ħati, jien agnostiku. Dik hawn misconception ta' ħafna nies. Jiġifieri jien, ma nemmen f'xejn, jiġifieri teknikament għateju. Imma jekk inkun għaddej bil-kelba jien, fl-isqaq, imma fl-isqaq bil-lejl. U jkun hemm siġra u tkellimni. U tagħmel sens. U ma nkun ħadd xejn. U ma jkollix problemi mentali għax kollox jista' jkun. Mbagħad nibda niddubitaw għalfejn le. Ġurien jekk nara prova, I will question it. Jien kontrarju għalli jaħsbu jiena minix jintoġobli l-maġija tal-misteri. Ġurien fil-waqt li nfittex il-loġiku rrid nara provi, jien qed prova. Imma toġobni d-dinja li kieku misterjuża u hemm affarijiet li ma nafux li hemm affarijiet ma nafux. Hemm ħafna x'ma nistgħux nispjegaw. Il-baħar. U dak f'kull imkien hemm ħafna affarijiet li ma nistgħux nispjegaw u daw huma sbieħ jagħmlu sabiħ għalajja. Jien bekk jaħob Halloween pereżempju. Naf li ma jeżistux il-vampiri imma d-dinja tal-fantażija toġobni ħafna. Min jaf kieku vera kienu jeżistu? Dik il-fissazzjoni ta' kull teenager ġeneralment. Għajur kull teenager kun fissat fuq Dracula u jina ma konċ eccezzjoni. Kieku jkunu jafu l-istoria ta' Vlad. Ma ismani, Vlad insult Rumeni li qabluh ma' vampira, xuwa hero nazzjonali Vlad Tepe. Emma hemm wieħed minn għalija Armin Pool kien jismu f'xi villaġġ ex-Jugoslavja fejda hemm records li kien hemm xi inkjesta mill-gvern għax da bdew jgħidu qed jidher lin-nies li kienu qraba tiegħu u mbagħad kollha bdew imutu misterjożament ftit wara. Ġifieri hemm xi ħaġa li tindika imma passoltu kien hemm mass histerja, jkun hemm ħafna meta jgħaddi ħafna żmien tintilef, ir-riċerka ma tkun saret sew. Hemm rakkonti ta' vampire veru. Ironikament imma hawnhekk tibda tidħol naqra għalfejn u bat tiġi xettiku. Il-vampiri ta' l-Eastern lore, il-probja vampiri la mhumiex kif nimmaġinawhom. Ġifieri aħna n-nies tal-West il-vampiri x'inhu huma aristocratic, bojot karti, xarhom twila, nobli. Dak hija wara Dracula.
Wara li Bram Stoker kien Dracula. Jien naħseb l-unika karattru għaw, l-unika jien nafx taqbad il-sejjaħlu. Kriptit li qatt ma fittix fuq. Mela, skont il-folklor tal-Eastern Europe minn fej oriġinaw daw il-leġendi, il-vampir huwa oħxon, għax gun bloated bid-dem, ikun aħmar niril mhux ġilda bajda għax differenza. Bekkum bat kollu suġġettiv. U xaġa stramba jkollu saqajħin waħalin bil-maqlub. U ikun jinten ħafna. Ġidaw ma jtfittex fuq Eastern mythology. Għarax differenza mill-West. Saqajħin waħalin kontra. Zaqqoħoxna? U ġveri, kien hemm il-biża reali żgur għax nstabu oqbra, per eżempju katafru li jkollu dik xejdu la sajt li jaqtaw il-qamħ, tkun edha monqa ħalli jekk jaqta rasu barra jmut. Jew katafri bil-ġebel, right? Bil-ġebel jew mitfunin wiċċhom l-isfel ħalli jekk jibu ma jibdew jħafru biex jitraw aktar jinżlu fil-qiegħ. Ġifieri kien hemm dil-biża, imma dil-biża kienet xi ħaġa immaġina aħna speċi li jekk tara in evolutionary terms mhux daqshekk aħna saftitilu konna nibżaw mid-dlam fis-sens li jekk toħroġ minn fejn campfire kull ħoss jista' jkun mewt. U dik kienet il-fantazija li bdejna kull ħoss tibda tara xi ħaġa issa toqtlok. Mbagħad il-mitoloġija, ir-reliġjon. Illum ma tantx baqa' dlam. U x'ġara? La pollution ta' Kristu. U x'ġara? Ara kemm naqsu il-leġendi, ara kemm naqsu r-rakkonti tal-ħirsa. Ikun hemm like trickery. Ġveri, hemm ħafna, ġveri, interessanti ħafna tħol fiha, u r-reliġjon probabbli biet daw il-leġendi. Għax ir-reliġjon, ħanajdlek, inti. Skont ir-reliġjon kif toħodha, issa jekk toħodha kif noħodha jiena, tipo ħafna. Ir-reliġjon tradizzjonali mela, il-Knisja Kattolika biet għax inti jekk inti għandek persuna li qed jgħid li qed jidhirlu ħares, kienu jmorru birkulu d-dar, kien hemm elementi pagani f'Malta Kattolika jħarqu żebbuġ. Ġuri, fl-aħħar mill-aħħar, waħda mill-aktar affarijiet li kienet bih il-Knisja Kattolika u li għadha temmen fiha sallu, imma nbidlet ħafna għax qatlu n-nies. L-eżorċiżmu pereżempju. L-eżorċiżmu stramp. Da kif meħ. Tfajt komment, tfajt mistoqsija, u għatlek mbagħad ngħidlek. X'qed tkun taf fuq l-eżorċiżmu għax fuq l-eżorċiżmu nista' ngħidlek. Da kif ma jaqbdux wieħed li jkun possedut, jaqbdu jagħmlu l-interrogazzjoni, isma' x'hemm hemm wara. X'hemm il-ħala. X'inhu jiġri hemmhekk? Kif jidher hemmhekk? X'inhu l-pjan? Mela, l-eżorċiżmu hija xi ħaġa li taffaxxinana mill-Exorcist Law. Taffaxxinana u saret parti mill-kult tal-Midja tal-West. Knisja Kattolika temmen għada fl-eżorċiżmi, imma jekk inti tħares lej il-mitoloġija għal-fatti hemm baħar jaqsam. Għalfejn, per eżempju, nisimgħu kemm il-darba smajt inti li jitkellmu b'lingwi li ħadd ma kien jafhom. Fej qatrajt, jessib ta' jekk tfittex online issib eżorċiżmi, fejn tarhom jitkellmu bil-lingwi? Ġieli Taljan, Arbi. Mux lingwi li ma jafux, jekk kun Taljan jitkellem bit-Taljan. U dajek fil-verità jekk. Ma jgħat ma rajt video ta' eżorċista qed jeżorċista xagħtu dak li qed jissir exorcism fuq jitkellem bl-Aramajk, pereżempju. Jew qatt ma rajt exorcism u kien hemm xi ħadd u jobżu asfur kif kien qala mort. The Pope's Exorcist rajtu. Fantasy tal-os. Imma suppost ibbażat fuq storja vera. Storja vera. Imma fantasy. Jien rajt ta' mort hemm fuq Netflix. Hemm film ieħor ukoll qablu, The Right. The Right tajjeb ta' Anthony Hopkins. L-istess kollu fantazija. Imma min jemmen fih il-Knisja Kattolika llum talmet ħafna għax il-Knisja Kattolika qatlet in-nies. Qabel kien tmu, pereżempju, hemm il-każ Exorcism of Emily Rose rajtu inti. Ejwa. Hemm naqa' tfixkil, taħsib l-istorja vera. M'għandux taqsam xejn. L-unika ħaġa li hemm li tellaw il-qorti l-qassis li l-qassisin kienu tnejn. U di letteralment kienet mara bi problemi mentali, kellha religious paranoia kbira, għax jidher li kienet twildet out of wedlock. U kienet ċeġa serja, u l-familja ta' kien reliġjuża ħafna. Allura kienet frott id-dnub ara l-biża.
Ma tibda tikber għabdita ma' histerja di bitkellem il-Madonna, tara xjaten, daħlu fija xjaten. U marretant tabib u tal-prescription medicine. U marretant assis, jew għomma marretant assis u l-assis għall-eżorċizmu ma jistax jaħdem għax il-pilloli qed ikunu barrier ma' l-ispirti. U għafqula l-pilloli. U letteralment metet bil-ġuħ. Ġuħ metet. Fittex ir-ritratti tagħha tal-biża veru. Imma mhux kella xtan, metet bil-ġuħ kienet issawat lilha nnifisha. Meta kont mort nara, kont jiet ħaram alla men, kont għandni għamil suffarel ta' Kristu men. U kont batni n-nodi jek u flim minnum saħsadni men ġejt. Biċċa ta' Iblaħ ġejt, iblaħ men. Imma jindi li tinkwetani, għax ħafna nies jgħidu għax inti taqbad ma' dawk u taqbad ma' l-oħrajn. Il-Knisja Kattolika x'kella esperjenzi korroħ talmet. Illum assis ma jagħmlekx eżorċiżmu jekk ma jkunx tkellem ma' psikjatra, jew jekk ma jkunx hemm analiżi. U fil-fatt ħafna drabi l-qassisin l-nies jgħidulhom isma' da inti mhux possedut. Jitolbu fuqhom, it's an ambjent li huwa pjuttost safe. Issa għandna daw il-kollha kollha profeti ġodda, kollha jidrilhom Kristu, lil daw jidher Kristu ma żomma. U mbagħad meta jsaqshom jgħidu ta' pubblikament, jgħid iwa jinder li Kristu. U meta saqsew qalulu kif kien, għalhom ma stajtx nara bid-dawl. Ismani, ejja ngħidu. Daw jagħmlu mijiet exorcisms jgħidu ta' arax periklu ta' ġurdaqt jemmorru jgħidu isma' aħna ħaneħilsek mix-xitan. U wara kemm qed iwerru nies jew kemm Fuq dik ma naqbilx maħħajan, all right, ovvjament, u anki dir ħaġa li jisma bniedem jekk ikun gejħa, għalla gejħa, pa ma tistax taqbad tibdillu l-orjentazzjoni sessuali tiegħu. Anki jekk jgħid li nbidlitlu bil-intervent ta' Kristu meta jitkellmu ta' Rom. Ħafna nies għandhom bżonn komunità, ħafna nies għandhom bżonn li jkunu mill-qwajn, li jkollhom direzzjoni f'ħajjithom, u sibda n-nies mingħajr ma nirreferi għal ħadd partikolari xew ħafna aktar minn wieħed li jemlewlhom dak il-bżonn bdal bil-vudu Kristjan. Għax it's a type of voodoo, ġifir meta inti għandek bniedem qed jgħid isma' jiena nkeċċi xjaten. It is a type, imma ħanajlek jiena di xokkanti, jiena kont fuq programm, fuq mainstream channel. U d-darba nserta kien hemm ta' River of Love, ma ġiex manxe, għax ma jiddibattix miegħi. ċfri u bis-saħħa kollha li jtieħ Kristu jkellmu Kristu hekk, imma miegħi jiddej jiddibatti. Incident huwa fem. Miegħi ġifieri jien qed ngħidlek hawn bl-aktar responsabilità ġieli jstennuh ma li jgħidulhom ġejjin jgħidulhom mela leh ma niġix. Għax hu ma jħobbx jiġi challenged. Ovvja li ma jħobbux jiġi challenged dan-nies. U kien bagħat li wieħed anzjan membru fil-komunità tiegħu qatt ma der fuq television ma kienx jaf kif jiddebatti u letteralment iddispjaċini għalih għax da tefgħu hemm biex ma jiġix hu. U da fuq television fuq il-one kien awla jidher l-programm. Da qalli li ġieli jara nies jinbidlu fis-sriep jew fil-pup. Għax ikollhom xi tanġo fihom. U ma kienx qed ikun figurattiv. Da beda iwa jien ġieli kont kien hemm xatt u jinbidel f'serb. Ara kemm perikoluża, he believes it. Tip ta' hypnosis. X'jista' jiġri? X'jista' jiġri? Jekk bniedem qed tkellimni inti u nsirlek lupu, x'tista' tagħmel inti? Tista' tażel tiddefendi lilek innifsek. Mhux hekk. Daw huma l-perikli u daw il-perikli rajnihom postijiet barra minn Malta fejn dal-fissazzjonijiet isarfu f'vjolenza. U bekk ninkwieta fuq daw is-setet ġifieri qed insemmi każ fejn persuna ma ddejjax quddiem dan nies kollha quddiem it-television jgħid li jara nies jinbidlu fil-pup. Perikoluża tara inti nistaqsi. Perikoluża, dak is-sekrettiet bħal meta kien hemm il-każ ta' Charles Manson. Jiena lija, issa minnix qed nirreferi la River of Love, la għall-oħrajn, jiena lija kollha hemm element li jekk ma jkunx hemm skrutinju jistgħu jkissru lin-nies. Kun daw jiksru l-kmandamenti kollha dak kważi. Ħanejlek jiena mela inti tista' ma tistax toqgħod tiddejjaq il-ġar. Ħanajdlek, ħankellmek straight, jiena jekk bniedem isib reliġjoni x'inhi u iħoss li ħajtu aħjar. Jiena kuntent għalih. Mhux hekk. ċjek tiġi tajliet esmejna mu River of Love ħajta ħafna jar tajja proset, mur. Tieħ 10% għax ikun jitlob ilek, għax għallak kerejt li tieħ flusek, imma insomma. 10%. Imma l-problema li għandhom ħafna reliġjonijiet hija li mhumiex kuntenti li huma jemnu li jħossu li għandhom jemnu jifqu hemm. Le, rid nikkonvinċi lilek biex temmen.
U jekk ma nikkonvinċik se nipprova nagħmel. Le, rrid li l-liġi tkun tirrifletti l-fidi tiegħi. Ħalli inti jkollok timxi mal-fidi tiegħi bil-fors. Dittatorjali. U dik mhux neċessarjament dittatorjali. Per eżempju, Malta ma konniex dittatura. Isa forma tal. Imma għadha konna għamna snin twal. Mhux qed ngħidlek mit-senilu. Ħal ma jieħdux għalihom ħa Kristjani. Il-Knisja x'tagħmel timponilek tagħmel xek, tagħmel xek, tagħmel xek, tagħmel xek. U mbagħad jgħidulek titfax barra, titfa' ġewwa kienu jgħidulok. M'għandix problema biha jien. M'għandix għax jekk inti membru fi klabb u trid tobdi r-regoli ta' dak il-klabb, go for it. Wis kontrollabbli. Ma tix tuża kondom għax dnub tużax kondom. Ma wis kontrollabbli kienet ħaġa. Dik mill-problema, imma llum l-ignoranza naqset. Imma mhux mind control. Ejwa, ma d-dipendenza naqset, għax illum inti tidħol fuq l-internet u tfittex u titgħallem u tara l-iskandlu li kien hemm fejn l-assisir ma kinux il-messaġġiera tal-Alla għax suprew l-tfal, tara li l-Knisja bekkjat, u allura n-nies tibda tiftaħ mafja, nazisti. Kollox. Imma hemm elementi fil-Knisja li jagħmlu ġid. Ejja ngħidu kollox. Ejwa, biex hekk l-istruttura bdiet tajjeb. Il-problema li għandek fir-reliġjon organizzata hija fejn il-Knisja, per eżempju, id-dibattitu tal-abort. L-abort ma rridux jidħol Malta, fost hemm argumenti li huma loġi, imma x'inhu l-argument li kbar? Għax il-Knisja tajt li dak qed toqtol ħajja u l-Knisja, x'jiġifieri x'għandha x'taqsam mal-liġi l-Knisja? Fil-verità wara xi 6 weeks għandhom. Ma il-Knisja, jekk inti tajt int kontra l-abort għax inti kontra inti temmen li qtil, go for it, argumenta kontra mhux problema. Ma kif tużali argument reliġjuż fuq liġi tal-istat? Id-divorzju. Ejja nitlu f'xaġi inqas kontroversjali. Id-divorzju. Inti ma nafx kemm għandek żmien u qalu qabel ma ġej biex ma żgħażilk xi għalik. 36 tal-87. Tiftakru il-dibattitu tad-divorzju? Mhux hekk. Illum nitqu. Illum iż-żgħażagħ tal-lum li għandhom 20-15 jitqu. Imma isma'. Kien serju. U qabel ma daħal id-divorzju, ma tkunx titkellem fuq id-divorzju fin-90s. Jew separament. Imma huma kienu jġibu l-annullament minnu nisrani ħafna u klosa Knisja. Titħallas. Imma isma' id-dibattitu tad-divorzju ma kienx wieħed sekulari, Ġwien niftakar u mhux ħadħol fuq politika u fin-96 il-Prim Ministru kien Alfred Sand dak iż-żmien kien qal jien nemmen li d-divorzju għandna nibdew niddiskutuh. Il-listiex inqala. Mamlux l-interdet, għax ma kollhomx is-saħħa jagħmlu interdet. Mhux bħalma kien għamel x'ismu, sorry, attakam. Bħalma kien għamel Karmelu Mifsud Bonnici irid jiġi bil-ħaxixa legali u jagħmilha valenu. Dak l-istess u miljaw kien. Għalkemm kien avvanzat il-qudiem kien għadin bħal-ħolem. Mhux hekk, imma li rid ngħidlek fuq il-bini. Il-problema tar-reliġjon hija meta r-reliġjon tibda tindaħal f'kif jamministra ruħu l-istat. U narawa di, mux pajiz, xan nitkellem fuq il-Kristjaneżmu, Kattoliċiżmu, pajiz pa' Saudi Arabia, per eżempju, jew pa' l-Iran. Għalfejn l-Iran għandhom dal-problemi kollha, għalfejn għax ir-reliġjon hija il-gvern. Il-gvern u r-reliġjon huma ħaġa waħda. Saudi Arabia l-istess. Il-liġi reliġjuża inti ma stax tixrob l-Iżlam. Imma jekk inti Musulman u trid ma tobdix, tixrob. Saudi Arabia ma stax jarrestawk. Jarrestawk, ma. Fim? Issa, ħafna nies Maltin stess li ma jarfux imniħrom minn gbejhom xi kultant. U koll jgħidu Musulmani għadhom lura, ismani 50 sena ilu hekk konna Malta. Inti taf li qabel ma ġimintof ma nafx eżatt id-data ta' 71. Laqas kien hawn żwieġ ċivili int tafa di. Astja. Ġurek inti m'intix nisrani ma sax tiżżewweġ. Ma tistax tiżżewweġ. Jekk inti m'intix nisrani m'għandekx fejn tindifen. Ukoll. Mela, daw kienu. Obbligatorja. Dak kien hemm is-sitt punti ta' Mintoff. Għandikun 6 punti kienu. U tarom kien ġifier bekk kien qalet il-ġlieda bejn Mintoff u l-Knisja. U ma tistarax kienu redikoli men. Li tista' tindifen fart fiċ-ċimiterju li tista' banali. Li tista' tiżżewweġ bl-istat. Ara kif konna dan. Aħna ma nafux insejnihom, ma dik ir-realtà hu. Ma kontx inti qabel fis-60s jew fil-50s jew fil-40s. Assisi sejtfek tal-imġienen ta' ġifieri. Dak iż-żmien tal-imġienen, ma nakom jkunu jsejħulu. Jaf kemm tafu għal xejn. U jien kon naħseb l-mitoloġija. U darba kont nitkellem ma' ħabib tiegħi.
anzjan, pensjonat, pero kien għamel żmien kien jaħdem hemm fil-50s u kien għalli hemm nies jgħidulhom tal-qassis. Għax kun ikkommettihom qassis. Mela, għax jaddom jgħid isma' jagħmel nota jgħidha mhux f'siktu għandu bżonn u jiġbruku. Ara x'power kellhom, u jien ħafna nies jgħidu inti kontra reliġjon. Le. Jiena kontra reliġjon meta toħroġ mill-għalqa tagħhom għall-għalqa tiegħi. U tagħmel ħafna għalqa. Sakemm reliġjon tiegħek li ma taffettwanix mod negattiv, tix tqum minn filgħodu sa filgħaxija toqgħod titlob. Mhix differenza mill-lejli. Jiena naf qassis li hu €50. Taqrar, ħaqqan madwanni, €50 men, hemżon €50 biex Jien żgur ma għallajtu xuban sen, żgur jiru minnu. 100%. Ma mbagħad l-istess, għaw ħafna qassin tajbin, l-istess, pal kol. Mhux hekk. U ħafna nies jagħmlu ħafna ġid. Dawk tal-belt li jsajru għan-nies. U hemm ħafna. Imma jien il-graġ li għandi mal-Knisja Kattolika hija li bħala istituzzjoni ili u ġifieri jien unajda ħafna drabi u kun hemm min jieħu għalih ma nistax nifhem kif, pereżempju. Għax jgħidu li ma, ok, kien hemm qassis abbużaw mit-tfal, mhux kulħadd jiżbalja. Ħadd eħel il-Knisja kollha, ma l-Knisja kif reaġixxiet meta bdew jinqabdu l-qassisin jabbużaw. Benedettu meta kien il-bulldog, il-Rottweiler ta' Giovanni Paolo, il-qaddi Giovanni Paolo jasra, Santo Subido. Dakka kien. Kemm mitra daw dokumenti ta' fej da Benedettu qed jafża li kardinali, kien hemm xi kardinali qabad child abuse u qallhom ara ma nkunx naf li jkun hemm xi qassis minnkom. La naf li qassis, li kardinali għandhom kideba, li kardinali. Li jikxef xi każ ta' child harassment tal-qassisin. Għax anki tistgħu teħlu skomunika l-ar penitenza. Għazdjaw. Mela, kienu jaħbu kollu. Jien nidilom minnhom tistaw tiskomunikaw. Tablux magħhom. Meta duhem. U bdew jgħidu Santo Subido. Da ħeba, da għatta. U daw kienu jiġru Malta wkoll, da ġifieri. Ma. Da għaw każi Malta fejn. Ħabib tiegħi kien jiġi jaħdem mi, insomma. Ġratlu. ħafna aktar. Ħanajdlek, jien għatman ta' dik, mux sigridu mux ħaġa li nistinajda. Jien aħna ma konna fl-86 naħseb, 86, taf li konna namlu ta' Junior Lyceum u tal-iskejl privati sekondarja. Ma dik tmur Junior Lyceum ma ħjan iskejl l-oħra. Għamil taħed, u jien kont għamil. Ma l-tomx, ma l-eżamin. Il-common entrance għandu kun jgħidulu, ta' Junior Lyceum kont għaddejt. U għamilta u niftakar il-preferenza tija kienet Della Sal. U kont għaddejt u kol. U għamma għatli fejtritu, għattila Junior Lyceum, għatli Della Sal ħajar, għattila mu Junior Lyceum. Ifimni, Della Sal kienet expensive dak iż-żmien, u naħseb għada, ma nafx. Tafal fej ma morċin. Meta kellna t-tieni eżami, kif kont ħireġ mill-klassi wara l-eżami, jiġi l-invigilator, ħataf li sormi, ek, ma jafnix tada, għanna konċi mur skola għalli sabiħ. U ma għat zgur ma morxaw minn da, ma jafnix aħseb wara nkun studenti għaw da. U bekk ma morċ, għasommi ma kienet għat battila, għax kienet murru tkisser Della Sal probabli. Fem? Għan fuq l-idej, fuq stretcher. Xaff. Mela, ġveri. Ġvidaw affarijiet. U di l-umbat li nibda najt għal-fej xikultant nikritika l-Knisja per se, meta nikritika l-Knisja, mnix nikritika nispal Dionizu Mintof, per eżempju, jew nispal Dunan Sejkel, imma l-Knisja per organizzazzjoni, it's a fact. Għattieti child abuse, xbietu. Jiviri, Malta, per esempio, Malta, un bat jgħidu, tlabna maħfra. Morara li l-vitmi ta' child abuse li ġew stuprati. Esma, di sabiħa. Ġew stuprati ta' ġew, kienu istitut. Il-qassisin li stuprawhom weħlu l-ħabs fl-axħar, għax qabel kienu jattulhom. U talbu kompens. Id-dispjaċih li s-off, talab maħfra. Xin talbuħ il-kompens, daqsdajt jgħam il-kompens. Mxek. Għallom naħsbu fikom. Mitolbu għalikom. U jek tridu psychological help l-istintu il-kom xej. Għax għalfej taħseb, għax jinnemmen persona. Li ma psychological help ħajsewi u jirrapara dak li għamlu daw il-qassisi. Sin l-isqof nafu l-arċisqof. U mux kif jider, tifel tajjeb hekk. Emma naf għalfejn. Nishtiq li jiġi darba. Ma jiġix. Ma jiġix. U darba konstidentu għalli program fuq l-1 u ed najdlek isni
Sedintu jien kien dak iż-żmien kienet jagħti ħafna mal-Labor. U kien ġej il-miliet u xtaqtu jiġi jisu ta' fin to break the ice għax hemm ħafna laboristi huma kattoliċi. Illa email fuq email u batu għalija l-kurja u għalu rridu jkunu jafu s-sens saqsieħ u għattilhom x'kien l-iskop għalu li s-seni batulek ta' u mbagħad batula għalu li qabel Marzu ma jistax. Da f'Novembru għal-miliet ritta u mbagħad fuck it man. Mhux hekk. Jaħna ma pjaċir lilu, mhux jagħmel lili. Ma l-Knisja ma tinx tagħti kompens Malta. Għax tibżax ma nafx x'inhu ħireġ. Għax jekk tagħti kompens darba. Min jaf x'inhu ġej, l-Lussja tara assassin ħafin tispiċċa. Fem, u bil-kappell mal-arbi bil-belt jisnu biex titfalhom il-flus. Basta kemm ma tara xi knisja wkoll f'Block Flats. Dik ġat issir, dik ġaj jagħmluha. Dik l-istess dik il-knisja toqgħod teqret kontra l-iżvilupp li jinkontrih, l-iżvilupp imħanżer tiġri, imma mbagħad meta jkollha ċans tispekula knisja ċab bih lill-kontrattur. U jkollhom post tirtir kollu għaliq f'daqqa raħti la Block Flats murara dar porzjon kula jew xillos ma ta' bariċċa x'mostru ġej. U dik il-problema li għandi ma' reliġjon. Jien għandi diversi problemi oħra ma' reliġjon, imma pox fuq. Insomma, jekk jiġik l-isqof, saqsija. Jiena, l-mistoqsijiet li għandi għall-isqof huma kif il-Knisja minn 1933 sa 1945 il-5 suq huma top secret ħadd ma jista' jaċċedi għalihom. Ġieli rajtu dak ir-ritratt tal-assis il-kardinali edinek bin-Nazzi salut. Għalxiex, l-UFO del Duce, kif spiċċa l-Vatikan u saqabdu ħirġin il-paper trail. Ma daw kienu jafu bl-aljeni qabel, u ma tkellmux. Ħansaqsik xi ħaġa, ħallik mill-aljeni għalissa, ħallik mill-aljeni. Meta inti taf xi ftit fuq il-gwerra ċivili Spanjola kienet bej il-faxxisti u s-soċjalisti. Soċjalisti, iva. Meta il-faxxisti daħlu ġo Madrid, x'kien il-headline tal-leħen is-sewwa ta' Malta? Ma nafx le, ma nafx. Tħanna Madrid, Astja. Astja? Ta' Malta. Tħanna Madrid. Għax faxxisti kienu. Fil-fatt, inti meta tara it-teoloġija tal-liberazzjoni li huma ħafna assassin li għandhom prinċipji soċjalisti, xellugin. Murara kif, per esempio, Giovanni Paolo, nsejġ kien jismu l-isqof, mari bustu jideħ li l-Papa mill-lu hekk, asħallieħ. Nsejt fej. Ma nafx Guatemala. Għax, il-Knisja kontrihom daw, mem assassin tajbin, jien naf jien wieħed mill-aktar assassin pastrijiet li nammira u titkellem miegħu skola ta' erf, Mark Montebello. Ma ovvjament mhux ħejġi għaw. Ma ħanajlek, Mark Montebello ma kien jitkellem open, batu il-Messiku. U bata għandek il-assis li jiprit karazzizmu l-mosta. U id-dissossoċjaw ruħom miegħu biss. U mhux billi jkunu assassin u blostja kullar hemm minnhom. Darba għalli l-ħabib tijaj. Sajd li dewni l-foħra. Għalli Malta, għalli għatma kien pajis kattoliku, għalli Malta pajis bit-tradizzjonijiet kattoliċi un bahar jaqsa. U ħafna assisinek, ħafna nsara hekk. Jien per eżempju meta nitkellem, it-tajjir li naqra mant l-insara, u għet minnom milux tal-aplalla li tfani wheelchair. Ukoll. Wieħed għalna biex immorru naqbżu ma' ħaddingli. Tkun taf jekk jisaħ għamtlu rapporti polizija, mhux għax nemmen li għalajt tfani wheelchair, mek bniedem bħal dak għandu dik il-mibeda lej persuna. Jekk kollu ċans jagħmilek sar jagħmililek. Hija teddida. Aħna ma m'għamilniex rapport il-wieħed għax qiegħed l-Awstralja fejn għandak. Għandna biex immorru naqbżu ma' ħaddingli. L-Awstralja u l-Kanada. Il-Kanada insomma. Għax huma heroes wara keyboard. Insomma, jien kont qed nagħmel dokumentarju li serġa' naqbadnieh. U rrid persuna bejni u bej tal-Grigenti biex inkun nista' nħu l-intervju lilhom biex jgħidu l-istorja tagħhom li kienu hemm preżenti dak iż-żmien. Ġara. U ċempilt Ma x'jgħidu li ġara? X'inhi? X'jgħidu li ġara? Issa ngħidlek. U ċempilt il-dalostja għas-sejs qabadna għas-sejsa u qed ngħidu nispjegalu da. U waqt li tinkelmu għalli int minn taħseb li int tistprova żebbeħ il-alla għalli murħudu fox kemm għandek għalli nfittxuk bil-qilla tal-Knisja u dak iż-żmien qed ma narħilu men. U ħallejtu fil-ġemp hekk, imbagħad kont qed nitkellem ma' Mirko għalli jista' fil-ċek l-ostja. Ħanajlek men, imma taħsibx li qassisin kollek. Hemm qassisin tajbin, ħafna hemm qassisin. Jien li ma jifhmux in-nies għandi ħafna ħbieb nitkellem fuq ir-reliġjon huma qassisin. U nu pjaċir nitkellem magħhom, u llum il-ġurnata sirt nemmen li l-Knisja talmet tgħix ma' nispali. U allura we can coexist. Il-problema daw l-splinter groups Kristjani li tilgħin ifaqsu
jisom berawt u urdin, mux qed nagħmel paragun ta' ma' kombinazzjoni dak ġieni f'moħħi. U dawk huma l-periklu, għax dak m'għandhomx safety belt. Knisja għandha safety belt, dak m'għandhomx. Ġvrek jien niġi għada u ngħid isma' jiena kellibni Ġesu, ibdew seguri. U jibdew segwuh. Dik il-problema għax min jirregolah. Milux kellna kasta wieħed. U taħareġ fil-pjazzezz u beda jgħid tifejjaq in-nies minn. U sab xieħ fil-pjazza, għallu inti għandek xi f'saqajk ħan fejjaq għelek. U beda jġebbidilu dik. U għallu xe tħossu kojja, rridu ġibida għallu jgħu, prosa. U beda jduru, glory be, mux jien fejjaqtek, Alla fejjaq, u għek. Mux jien għallu. U tefa l-video da, fuq il-Facebook, u kitbet wahda, għatlu ħanajdlek, għatlu tibqax titnejek missieri, tużax il-missieri, għatlu missieri ma kellu xej, u neħħi dak il-video, u neħħiħ. Imma fl-axħar mill-axħar. Aħna xikultant naħsbu li aħna naħxu. Għandimmu, dak il-video. Xie, għandek, għabatuli me. Ma rajtux. Rajtu, ma ban neħħew. Il-ħat sejvi għajtu, jien maċħaj neħħew. Jiena tħan konverti tantu bu realistiku. Jiena tlabtu biex tawalli xaħġa. Mux jek xarek, u Dawm perikolużi. U jek tara inti, meta jkollok reliġjon, minna ma nirreferi għal grupp partikolari, li mandiġ kontrolli ta' xej, xikonna? Disastru. David Koresh, dak x'kien jismu li xtara Jim Jones, Reverend Jim Jones, il-lalla men. Dak massakru qatel eluf. Eluf, mela. U kollok. Dak li beda jgħidilhom li ġejjin l-aljeni, ta' suicide pact, so kollha. Pup l-istess, għalla. Dik ta' Jim Jones, gravi. Mela, żgur li, kem kien qatel. Il-fuq minn 1000, żgur. Għara kem jirnexxielu jikkonvinċi nies dan. U lilin minn daw, mela qed imorru f'estrem li reliġjon ġieli spiċċaw qatlu lin-nies fisem Kristu dejjem daw. Bħal biex bħal dan hawn meta kien hemm il-kavallieri hawn. Imma inti tifhom ħafna ħol kattoliċiżmu. Il-kattoliċiżmu l-lum, għax in-nies bdew jitħilqu, il-lum kattoliċiżmu jipprova jgħix mal-istat, jipprova jaċċetta liġijiet. Fimt il-lum kattoliċiżmu, per eżempju, madux jgħid li tkun gej għandha tkun illegali, per eżempju, kif kienu jgħidu saftitilu. Saftitilu ngħidlek fit-2000s. Taħlam lira u jifawk il-ħabs ġurnata. They don't care, daw aktar ma tkun fanatiku, aktar hemm ċans tiġbed in-nies, daw they are multi-billion dollar industry ta' barra ġifieri. Daw jaqalaw biljuni kbar qed ta' parsi jfejqu n-nies, jinqabdu darba wara darba jitnejku bin-nies, ma jkunu jfejqu xejn u jinqabdu and they come back. Immaġina jien, qed ngħid qed infejjaq in-nies. Joħroġ xjenzat u jtien il-provi, pereżempju kien hemm wieħed. Kont tidħol fis-sala tiegħu nsejx kien jismu. U jgħid, Sajan, għaw xaħat Sajan, inti Sajan jiġi fuqek, jgħidlek inti għandek widna akbar mill-oħra, ha? U ntajlu huwa veru, u jgħod jitlob fuqek jgħidlek fejjaqtielek. U n-nies jibdew jgħidu kif il-lostja? Kien jaf li Sajan għandu widna akbar mill-oħra. Mux kunu stejk. Kien hemm xjenzat. Kien hemm stejk. Di. Bil-radio waves daħlu fil-frekwenza li kien juża u. U inti meta kont mur biex tixtri t-ticket, jitolbuk id-dettalji. U kien ikun qed jitkellem mal-mara tiegħu. Tajdlu dak li kraħta quddiemek, dak Sajan. Użajtek biex naqba nara miegħek. Dak għandu d-diabete. U jiġi fuqek, jgħidlek, inti għandek id-diabet, u inti illa kif jaf miraklu. U dak ixfuqhom, jiġifieri jekk tfittex fuq YouTube, hemm ir-recordings tiegħu jitkellem mal-mara. Wissa klikja moħħex. Ħallina Madonna jerġa' jiġi, u jaqannejk u jerġa' jiġi, u jibqgħu jemnu fih in-nies. Ma jistħux, Qed jikxfuh li ara il-film meta jkollok bżonn temmen. Nifhem. Da kollox. U bekk inkwetat li Malta nieħdu dik il-mudell Amerikan. Imma m'hawnx regolamenti xejn u m'hawnx min jikxifhom. Ġifieri mingħajr ma nsemmi ebda knisja u ħanajt għalfej, jien l-istejjer li smajt fuq x'qed jiġri ġo ċertu knejjes Malta, knejjes mhux kattoliċi huwa tal-biża'. Smajt, ukoll. Ġifieri u kull min jgħidli jintrabat min jgħidli ġeri semminix għax jalluni. Mux anke li u għalfejn il-biża.
Ġveri naf nies li bil-bipolar disorder, ġveri kondizjoni mentali trid ikura, wafqulhom il-pilloli. Jew nies jirrajta din nista' ngħidha pubblikament. Hemm knisja kienu jkunu l-Marsa fejn hemm dak tal-ħġiex il-millenja. Da bil-poster mal-ħajt kienu isma' ifejqu d-depression f'5 minuti. U ma jgħidlekx l-knisja. U għamilt rapport il-Kummissarju tas-Saħħa Charmaine Gauci qabel ma saret famuża bil-kow u ħadet il-passi. U għafithom. Ma kelli nkun jien għaddej minn hemm u rajda l-poster. U bekk dal-problem. U mhux il-Kristjaneżmu biss ta' jien naqbes ħafna dritt tal-Musulmani li jkunu Musulmani. Ma xek, ma. Xieġveri jekk jien Musulman Malta, kull kantunier għandek bniedem qed jiftaħ knisja ġdida, jixtrek proprjetà tiswa €10 miljun. Nuħu pjaċir nitkellem iktar ma' l-sadi men. Il-sadi tal-ostja. U jagħmel ġi. Ma tagħmel sens il-sadi tal-ostja. Ma żomm. U hija. Ħassar taħħa il-biċċa. Ja taqtaħħa? Joħodha ċajta. Imma Alla ħares jiġu jgħidu isma' ħatiftaħ moskeja għax tara bil-kunsill lokali tal-post kollha up in arms, u mbagħad jibdew tarhom jaqgħu għandek. Ħabba l-parking, mhux għax kontra l-Musulmani, ħabba l-parking. Dakor, però mbagħad li jiftaħlek knisja wara l-biebek u joqgħod dik orrajt għax Kristjani. U jiġifieri fil-waqt li jinnaqbes ħafna dritt tal-Musulmani li jippritkaw u jkunu. Ma hemm elementi inkwetanti wkoll fl-Islam. Ejja, ma. Ġifieri qatt ma rrid l-istess bħall-Kristjani, qatt ma rrid Musulmani jiġu jgħidu mal-liġijiet għandhom jirriflettu l-liġi, jirriflettu l-ostja, jirriflettu l-liġi ta' reliġjon. B'dawk l-istess, imma mbagħad mela kellna każ inkwetanti fejn qabdu numru ta' Sirjani, jidher li Sirjani b'informazzjoni fuq terrorizmu. U arrestajnihom, għamilna sew, proset. Jien nemmen se niġġieled favur l-integrazzjoni kontra razzizmu, nemmen li huma ħati għandhom jiġu deportati. Straight. Imma mbagħad fl-istess argument x'qed jiġi mxerred f'daw il-knejjes jinnaf. Pereżempju, l-affarijiet joħorġu ftit affarijiet fil-beraħ u tibda tgħid min jaf x'hemm taħt. Pereżempju meta daħlet il-liġi tal-gay marriage jew gay adoption. Kellek preacher beda jgħid mela kien daħħal il-liġi il-Prim Ministru dak iż-żmien Joseph Muscat ma nitlu fuq politika, da fatti. U dak kien kellu xi meeting, dak kien hemm middaw l-armat ħażin. U spiċċa kien hemm ħafna nies kellhom problemi f'għajnejhom. Ħabba d-dawl ħażin kien hemm bus ultra ma nifhimx. Daħareġ preacher beda jgħid tara dak jista' jkun kastik minn Alla. Pubblikament. Imma xi pritkaw meta ma jkunx hemm jien. Jew ma nkun ġed jara n-nies. Fittixament, da di veru. Da jgħodni minnek, da veru di, da. Jista' jkun kastik minn Alla. Madonni. Lej, iġennu. U hemm bżonn li kulħadd ikollu r-reliġjon li jrid, hemm bżonn li nkunu nafu x'qed jiġri f'daw il-knejjes. X'taħseb dwar da li ħireġ fil-Kungress Amerikan? Tal-Amerikani? Mela ħa nibdew. Pal kulħadd ġoħra jemma nemminx, sekemm ma nafx il-prova. Tiet iddaħħażu bajk fil-kustat. Eżatt. Par San Tomas. Mirko jrid jiddissek tiegħek. Issa dak jagħmel Mirko. Issa. Mhux ħanindaqlu. Issa jien però hemm ħafna affarijiet. Aħna biex bdejna ngħidu isma' sabiħ li d-dinja jkun hemm misterji. U fil-verità d-dinja memlija misteri. U fil-waqt li nemmen ħafna fix-xjenza jien, ix-xjenza ma stax tispjega kollox. Anzi, sabiħ ta' xjenza sejmin ix-xjenzat. Għanna ġibu għed il-ġobza. Imma sabiħ ta' xjenza huwa li aktar ma tiskopri, aktar jiġu mistoqsijiet. Nitkellmu fuq il-mirakli, ħanajdek x'kien miraklu, u miraklu veru daw bil-provi. Kien hemm xi ħadd daħal f'sala ward l-isptar u kien hemm xi 40 tifel u tifla koma qed jistennewhom imutu. Bil-ġenituri jibku fil-waiting room, daw ħajmutu, sigħat kien fadlhom ħajja. U daħal dal-bniedem u beda jmur bej fej kull tifel u tifla u jitlaq miħdeħ u jmur fej li u f'daqqa waħda bdew umu. Jisu qatt ma kellhom xejn. Fiq dak miraklu, jekk ngħidlek li veru sar. Da bil-provi ta' ġifieri mhux ħajġi xi ħadd jgħid li mhux veru, temmen li miraklu.
numru ta' tfal ħajmutu żgur, it-tobbet jgħidu ma nistgħux nagħmluhom xejn, ħajmutu, jiġi raġel ħdejhom imur ftit ħdejhom jagħmluhom xi ħaġa u jibdew mutu għalik miraklu dak. Hemm leġenda oħra Di mhux leġenda. Mhux leġenda. Storja li simili ta' di li tgħid inti. Imma di, jekk ngħidlek li ġraddi, għalik miraklu? Issa ġibni f'bej ħaltejn. M'hemmx għalfejn ġibek bej ħaltejn xejn. Din l-istorja ġrat hija dokumentata. Meta l-persuna li skopra x'inhu d-diabete, skopra li bl-injection tal-inżulina jista' jsalvalek ħajtek. U dal-persuna kienet jaqbad b'esperiment u letteralment jinġettom. U daw qabel id-diabete ma kinux jafu kif u toqtlok. Ġif daw kienu sijat il-bot mill-mewt. U ġiet tabib da xjentist, u salvalhom ħajjithom. U llum miljuni ta' nies fid-dinja salvaw ħajjithom ħabba r-riċerka li għamel da tabib. Dak miraklu. Mela li jiġi dak l-ostja ċoj tawwar sieq ta' xieħ. Jgħid li tawwar jew kieku Malta nofsa mejta ħabba d-diabete. Dak kienet toqtlok ta' this was a fatal disease. Dak miraklu meta Sir Alexander Fleming skopra l-penicillin. Taf kif kienet id-dinja qabel, taf tkun fil-ġinien titniggez bwarda u tmut ta' b'xewka ta' ward u tmut. Dawk huma l-mirakli dik xjenza dawk il-mirakli. Qabel kienu jmutu żgħar. Għax ma kienx hawn daqshekk. Il-miraklu lillum il-ġurnata l-average age li mmutu fiha hija bej 75 u 76. Jekk tara l-istorja tal-umanità, kien hemm żmien fejn l-average mortality rate kienet in their 40s ta'. 30-35 ukoll. Fejn tiġri anke iżgħar fejn skont fejn tkun ukoll. Fejn skont mal-imstat tkun, jekk inti tkun forsi nobli, forsi tgħix naqra aktar. Jew daw huma l-mirakli nemmen fihom jien, u bekk inħobb ix-xjenza u nirrispetta x-xjenzati. Għax dawk huma l-mirakli. Imma x'inhi l-problema wkoll li għandna fejn tidħol xi għax jekk jien ngħidlek mela tajjeb, mela jiġi ħadd jgħidlina Medjugorje jaraw il-Madonna. U Merrieħ jgħidli tieni prova. La, m'għandux tifejdew hekk u tidher hekk. Imma mbagħad jekk inti tgħidlu x-xjenza jgħidlu jaqgħu għalek ix-xjenza daw ħafna reliġjużi. Jekk ikun hemm postijiet fejn jattakkawlek ix-xjenza. Jekk ikun hemm postijiet fejn jista' jkollok evidenza. Ara, evidenza 100%, m'hemmx xkun ma tibqax misteru. Mela jgħan ngħidu. Issa, għalli ġej, ara, u ħanaqblu naħseb fuqha. Jiena bdejt billi għatlek, isma' jiena id-dinja nħobb il-misteri. U mhux ix-xjenza ma tispjegax kollox minkejja l-mirakli tax-xjenza. Ix-xjenza ma tispjegax kollox u għandek ħafna toqob li jaffer batimor ma jkunux misteru. Imma nemmen ukoll u diddejjaqni li jiġru affarijiet li mhumiex spjegabbli. U jisna nibżgħu nitkellmu fuqhom għax jitnejku bina. U dik iddejjaqni wkoll. U inti għat li isma' x'taħseb li jiġri fil-Kongress Amerikan? Tista' tkun an elaborate hoax. Jista' jkun ħafna nies li qed jikdbu, naf li ngħid ħafna muftakar tal-mistoqsija ma żejn ma ħraftlekx minnha. Jaf għandek ħafna nies qed jikdbu, jaf li hemm min qed jaħdem biex isir sinjur minn fuq dawn l-istejjer, però fl-istess ħin hija l-Air Force Amerikana li rilaxxat videos ċari ta' dawk li huma UFOs. Ġifieri UFO teżisti. Jidru affarijiet fis-sema tagħna li ma nafux nispjegawhom. U mhux jiena għaddej rajt dawl ma nifhimx taf tkun Venus u ngħid illalla rajt UFO. Dak nitkellmu fuq pilots. Ġieħna. Bil-filmat. Ġieħna iktar għall-mappa ta' fejn huma l-hotspots. Din hemm aħna. Għandek nies, għandek jinqabdu fuq ir-radar, għandek pulizija, u hemmhekk imbagħad tibda tistaqsi x'għal wiċċek ara. Mhux qed ngħid li għandek raġun, imma x'għal wiċċek. Hemmhekk tibda tistaqsi xi ħaġa li ma nistgħux nispjegaw hemm bil-fors. Issa mhux għalien ġej minn dimensjoni oħra u mhux dak, imma xi ħaġa hemm. U ma nista' issa li qed nara jien hija qisu l-Gvern Amerikan jew l-awtoritajiet jew xi ħadd qed jirisel informazzjoni bil-mod il-mod. U naħseb jien biex tkun slow burn li hemm affarijiet u tiskanta, pereżempju int semmejt li tal-Amerika ma qabdietx
ma kienx hemm la fil-medja. Issa jista' jkun għax ħabba l-gwerra tal-Ukrajina. Il-Covid. Ma wara l-Covid. Qabel il-Covid? Le, issa mhux issa 2017. Imma issa l-hearings issa huma heavy. Le hemm il-hearings issa. Ne, l-istorja bdiet għax inti għandek. Missa inti għandek bniedem qed jidentifika ruħu issa mingħajr biża'. U qed jgħid iva jien kont Air Force pilot. U iwa konna naraw UFOs regolari. Kien hemm seba' oħra qablu. Imma issa il-ħiet li qabel għandek bniedem li mhux għax qabel kienu jgħidu kollok xi ħadd ma jkunux jafu bħal Bob Lazar jgħid li kien scientist f'Area 51, il-gvern jgħid mhux veru qatt ma kien. Imma daw huma nies li nafu minn huma. Allura tibda saqsi hemm xi ħaġa. Issa bl-istess argument kif jien idejquni nies li jirredikolaw ix-xjenza, ma tint ma stax tirredikola xi ħaġa għax ma taf x'inhi. U naħseb hija problema li ħafna nies jiddejqu jitkellmu fuq ċertu esperjenzi tagħhom u għada qabel miegħi int għax jitnejku bik. That's cool. Jiena milux, naħseb ilu 5 snin. Kont għaddej bil-kelba, jiena bil-lejl jem niġri bil-kelba. Umur fl-imwarrab, ħdejja u tilajn, għajar ma najċ feħx jekkun għaw xetrit joqtolni għafizibni u kont għaddej u rajt fis-sema. Xejta barra minn ta' kif tkun fler. Taf li fler nizla imma miexja linja dritt. U xox naġiri pala dawl, u miexja linja dritt. U ma konx naf nispiega. Issa jaf jiġi David Paċ, kellek fuq il-programm jew Paċe, bnidem li nammera ħafna, u jaf jispiega ħieli. Għax ħafna aktar istruit fix-xjenza. U kif kienet? Jew fl-astro. Isa fler, meta tara fler. Dak id-daw l-aħmar. Imma fler tisparaħ u jinżel l-isfel. Da fil-oli jisu oli ta' aeroplan. Imma ħafna aktar viżibbli bil-lejl da u daw l-aħmar bright. U miexi dritt, linja dritt ta' hekk. Ember jew aħmar? Naħseb aħmar kien. Aħmar? Aħmar ċar naħseb kien. U jiena mort id-dar u ktibt fuq Facebook. Għad tisma' kien hemm xi ħadd raħda d-dawl għax inkurjuż. U kulħadd jipprova jiċċajta u minn għalihom u jaħsra ma kinux fucking funny minn. Għaddi jien ċajta ma minn daħħaqni. U kien hemm ftit, kien hemm xi tnejn oħra qalu iwa rajnieh. Astja. Tibda s-saqsi x'kien. Għednajlek, jaf iġ David jgħidlek dak ħanajlek xkien, dak kien aeroplan, u jispiega. Jien ma stax nispiega li għajwa l-istoria. Li mwada. Kif bdidd il-podcast. Ma tafix. Tajglix laqlu l-Itraljeni għax immerik. Mela, konti dak kien hemm wieħed jaħdem miegħi u jien kont dilettant tal-pakka galli għadni ta' ġifieri, imma m'għandix ċans għalihom allura. U bdejna nċaqal il-gadgets tal-pakka galli. U da jien kont qed naħares lejhekk. U da dejjem li jara li UFO blem, UFO law. U ma konx nemlu x'jiena biex reġġix UFO saddew 12 sena kif jista' jkun men. U rajt waħda. Li taf spjegabbli, imma insomma dik li rajt. Jista' jkun tiegħi spjegabbli wkoll. Mhux hekk. Min jaf. Imma jien għalija qatt ma rajt xejn jimxi hekk. U qalli, jiġifieri jien stajt naraħħad il-UFO qablu, jien kont tinħares lejh. U darek għallim mara fejn il-UFO. Bajtem bella ħin, ħanejda kifet, ta' dak il-ħin. Mux għed iżġeja l-istoria. Għattud bil-bomen. Ma jrid jgħajda, la jrid jgħajda għalli. Għalli jessa jmur eru jisibel dak il-qassis tal-50 euro. Il-video ma tfajnex bl-audio. Ta' fajxiex, għaxina jikollu nbilaw f-sormi. Ma li tifħil mjajda di. Mela, moħħi ma setax jiproċessa, għaxina għamil ta' 10 minuti nħares leja għekdi. U f'daq għadet, 10 minuti zgura minnijom. U ma konx waħdi kienem kuġinowi, u kienem il-ġar. U dib kienet wieqfek. Ejja, dissect jgħabar, ġaġa ma stax jispiega. Ma stax nispiega. Dak huwa bidu. Ma setax jiproċessa. Ma dak huwa l-bidu, ġaġa ma stax jispiega. Issa u min jgħidlek, dak kien Anġlu qed itir. Għaw min jgħid Mux Anġlu, ejwa, għaw min jgħid Anġlu, għaw min jgħidlek aljeni. Għaw min, u għaw ħafna, u b'em tidħol il-fat li inti trid il-provi, għajjem minix għed ingidbek, minix għed najt int ma rajt xej, ma nafux rajt.
U dik id-differenza forsi bej bnidem pali li ma jkollux dik il-fidi f'xi ħaġa u bnidem palek li forsi temmen li inti rajt UFO. UFO, right? Għax ma stax tispjega. That's what it is. An identified flying object, mu spacecraft, right? Min taf temmen li spacecraft. Eżempju. Għatbattewlek il-ritratt. Ejja, rajtu. Le, darba meta kont fuq program, kont batlek il-ritratt, ma ġibnix lura, ovvjament. Ma la problema rajtux, kont nitbaqqa ma xaħad. Fejn jeda, no wejja. Ma tifhem il-punti għaj sajja. Le, nifhem. Mux ħanitnejjek bik najdek rajt l-ostja rajt. I acknowledge li rajt xi ħaġa inti, xrajt ma nafux. Ma jista' jkun li hemm xi ħaġa sopranaturali jew xi ħaġa ma sawx nispjegaw. It's all right. Dak issa dak kien laħaq tal-għal fuq, issa mbagħad norik il-video. Da beda jisparixxi, jerġa' jiġi hemm, pum. Ġifieri dak kien viċin naraħ defined. Fis-70s. Inti tara trends, fis-70s kien hawn ħafna sightings ta' UFOs. Triangular. UFOs kienu, kolla bidajt il-lalla. UFO, alienu, mux alien, illum nafu x'kienu. L-Star 71. Imma dak iż-żmien. Imma problema. Le, mux qed ngħid qed insemmilek eżempju, mux qed ngħidlek li daw. Imma ma nafux x'inhuma. Vera dal-Star. Allura cannot jump to conclusion. L-Star 71 għadda 3 darbiet, imma mbagħad meta bdejna nitkellmu ma' Kate. Għetlu le, ma jistax ikun kien daqsek fil-baxx, impossibbli kien daqsek fil-baxx, daqskem spjega Kate. All right? Le, ma jiena tinsemmilek. Meta kienu jaraw triangles. Ġifir floli, kienu jaraw triangles għajra daqsek. Ma m'nix narawu. M'għadniex narawhom. Għalfej. Spjegabli. Spjegabli, ju. Ġifiri, jien ngħidlek li kieku naf, mhux ħammorru 1000 sena ilu, kieku 250 sena ilu. Raw aeroplan għaddej, x'kienu jgħidu? Nastja UFO. Fimt? U nafu wkoll li kien hemm ħafna esperimenti tal-gvernijiet li kienu segreti. Fosthom anke Malta, mhux fuq UFOs, imma dik issa ngħidlek ukoll għaliha. Malta studjaw, żmien kienu jistudjaw. Malta studjaw, Malta skandlu kbir li sar fis-60s fuq it-tialomide, kemm ħabib tiegħek kiteb ktieb, mbagħad ngħidlek li mu. Tagħmel studju cover up tal-gvern Ingliż li kienet jesperimenta fuq it-tfal Maltin. Imma dik storja oħra. Dik imbagħad. La stanġibuh ħabib tiegħek. Naħseb jiġi. Fil-każ qabdek miegħu tifel sew ħafna. Kien. U dejjem niltaqa' miegħu fis-supermarket. Veru. Dejjem. Iġifieri, allura għalfejn inti għandek tara xi fis-sema u tajt UFO. Spacecraft iġifieri. Tista' tkun ħafna affarijiet. Imma l-ar ħaġa ngħidu sajan kien ħara, jew irrid jitnejjek, jew qed jikdeb, jew why do we ridicule? Jekk aħna li kieku aħna palomani ma rajni xaġa ma nistgħux nifhmu provajna nifhmuha, kieku ma volvejniex. Ġurna naqbilx ma' min jitnejjek b'daw l-affarijiet, l-istess bħal min jara ħares jew jara ghost. Kollet jikdbu allura, xi ħaġa jaraw, inna minn żmien eluf ta' snin. Anki fi żmien Romani hemm wieħed jallux Plato, mhux Plato, Pliny, min ix-ċert, u jgħid isma' dak kellu raġel li bil-ktajjen jħont jagħlu d-dar. Imma ma naħsibx li dak iż-żmien irid isir famuż fuq social media. Fi żmien Romani, x'da esperjenza xi ħaġa stramba. Issa mbagħad tibda l-mistoqsija imma tnaraw l-erwieħ tan-nies. Il-punt tiegħi huwa affarijiet li ma nistgħux nispjegaw. Inti ġielek għalek esperjenza. Ejja kelli. U ma nistax nispjegahom, ma jfissirx li ruħ, ħanajdek dak kien hemm jidher li li ruħ jiena. X'taħseb li hu ghost? Parti mill-fenomenu. X'inhu l-fenomenu? Il-fenomenu pereżempju llum hemm il-pjano, il-kitarra, fimt? Illum ħajdu il-kitarra. Il-kitarra tkun id-dawl. Għada jkun il-pjano. Fimt il-pjano. Għandek teorija. Ikun mhix jindi naħriġ biha. Hemm teorija. Hemm teorija. Imma t-satiri. Imma kollox taħt kaffa waħda, ġifieri UFOs, kollox intertwined. Imma t-satiri. Ejja. U jagħtieri. Il-teorija hija jew xi ħadd għandu aġenda u dawn l-affarijiet jaħdmu kollha lih. Jew kellha dawn l-affarijiet kollha għandhom aġenda. U hemm diversi teoriji, ma huma teoriji. U għandek dritt taħseb fuqhom, għandek dritt temminhom, imma bħal meta il-fatt li temmen xi ħaġa ma tagħmilx fatt. Inti kif taraħħom daw jiġu l-UFOs jidħlu? Dak li hu daħallek ħallilek id-dar, ħallilek il-passi, imma xejn ma saraq.
scouting, bħalma jagħmlu s-soldati jew probing, jew military procedure, ġifieri daw qegħdin josservaw x'aħna qegħdin nagħmlu sawa. Kilkom military procedure. Rażnuna ma naħodux minn ġodda l-ħabs. Ejja nibdew mit-teoriji. What we believe doesn't necessarily mean it's a fact. Ġifieri dik hija teorija tiegħek. But the simplest explanation is most likely is the correct explanation. Ma li qed tgħidli inti it's not the simplest. Hija pjuttost komplessa, ġifieri inti tgħidli li m'għandekx raġun. Le, fil-verità il-moħħ. The simplest explanation. Il-moħħ tal-bniedem huwa sempliċi. The simplest explanation hija li ma jistgħux jiġu minn galassi oħra, ma jistgħux ġifieri the simplest. Inti għandek teorija pjuttost komplessa u tul is-snin kien hawn diversi teoriji, pereżempju, it-teorija tal-Cosmic Joker ġieli smajt biha inti. Charles Fort ħareġ biha. Il-14 Times. Il-Cosmic Prankster jidherli. Jew Trickster. L-istess ħaġa. Fejn dan jgħid li kif jiġru affarijiet għawisu intelligenza malinna li tu gost toqgħod titħabbina. Pal-Loki ta' Thor. Eżatt. Fem? Ġifieri u hemm affarijiet ma biex tieħu gost. Bid-disprament tagħna, bil-konfużjoni tagħna. L-iktar emozzjoni li jħoss il-bniedem, sofferenza u biża'. Imma bl-istess argument. Jekk hawn my counter to that theory bl-istess argument li inti qed tgħid li hawn xi ħaġa li tħobb is-sofferenza tagħna, bl-istess argument ħajja fi ħafna pjaċir. Kemm fiha pjaċir. Kumparat lejn sofferenza. It's a theory. Ma nixtiex nidħol fit-teorija. Jien anki par-reliġjoni ma nixtiex li bniedem li jemmen daħħallu f'dubju. La, għasin jistgħu jagħmlu li jridu, laqgħu li ħallu li bikwiet. I'm open. Imma mbagħad tibda tara ħafna teoriji u tibda tgħid imma sma' which is the right one? And we cannot say, sakemm ma jkollokx fatt, sakemm ma jħabbatx il-bib, sakemm ma narawx fuq it-television CNN ukoll jikdbu. U tara għaljen diħli ta' mal-president. Li nista' ngħidlek hu li kieku dawn huma scouting missions ta' xi militar. Ma naħsibx li hemm għalfejn jagħmlu scouting missions. Għax biex kieku ġej minn pjaneti oħra biex jaslu saw tant ikollhom teknoloġija avvanzata li with the flick of a thumb jeqirdu l-armati kollha tagħna. U taf fejn nebħitna ħafna fis-sens. Taf li noqogħdu naraw il-film ta' Independence Day u jiġġielduhom bil-jet fighters u hekk. L-iskantatni. Ma jkunx hekk is-senarju żgur. L-iskantatni u veru hekk ġalli naħseb. Meta kien hemm qalu li raw il-weather balloon taċ-Ċina u waqqawha. U mbagħad raw ħafna UFOs u waqqawhom u sparixxa silenzju stampa ma smajniex aktar bihom. Bekk nemmen li hemm xi ħaġa li ma nafux li huma jafu. Imma biex waqqaw dil weather balloon, persi l-altitude laqas jitla' ġett. Ġifier ara naqra kemm għadna lura, dik kieku tiġi UFO ta' xi kemm toqgħod f'ċertu għoli u tista' tifaqul nistgħu. Ara kemm huma Plastek issa nafu li huma transmedium, jiġifieri li jistgħu jidħlu ġol baħar, jerġgħu joħorġu jitilqu. Tal-USOs. Imma huma teoriji issa. Le hemm il-filmat, dieħla ġol baħar. Ma x'inhi ma tajlek. X'inhi mhux billi tara filmat. L-istess. Inti għandek l-Aegis jaħdem b'sistema. Hija li pereżempju jekk jippoppja xi ħaġa anke jekk ma jkollix serial number dak l-numru għaw xejdulu li jkollhom l-aeroplani għaw. Insomma, jekk jitlalhom fuq ir-radar fuq l-Aegis jekk m'għandux numru dak ħaddih numru, bum. Issa jekk jisparixxi dak u jkun x'imkien ieħor dak ħatitlalhom. Qed ngħidu affarijiet fis-sens. Li qed ngħidu li hemm xi ħaġa stramba qed naqblu, jiena int. Li n-nies raw ċertu affarijiet qed naqblu. Li pilots tal-forzi armati mhux Amerikani biss. Nħarqu. Raw affarijiet, ġifieri. Hemm xi ħaġa stramba. Ir-Russja kellhom stand down biex ma jisparawx fuqhom għax m'għandniex biżżejjed armamenti biex nelbuhom. U l-Indja, il-Korea. Ġifieri xi ħaġa hemm stramba. Dijon, inti taf l-istorja ta' Dijon? Sa qabel ma tħol f'Dijon. Qed naqblu fuq il-fatt li hawn xi ħaġa stramba. Qed naqblu wkoll fuq il-fatt li dak li taħseb li jint mhux neċessarjament il-verità. Jista' jkun mela. Jiena hemmhekk dik li ma naqblux. Il-ġimgħa l-oħra semmejt lill-filmat. Il-ġimgħa l-oħra beda jdur filmat. Ħanitlu f'aspett ieħor cryptozoology jew cryptology. Fejn dak kien hemm xagħt fuq train, għaddej bit-train l-Amerika. U bada film xenarju u der Yeti.
u der ċarismu dal-Yeti. Vera? U nizelek dal-Yeti xinra trejn nizelek jisu biex jistaħba, imma tantu ċar. Li tajda, ma tabdew jinvestigaw, ftit il-fuq minn fejraw da, hemm attraction tal-Yetis. Riferi li għadu jaraw Yeti. Xaħat li besta Yeti? U s-sit, Aħob jagħmel jħobb jilbes tajjeti u joqgħod idur. Imma malli tara, issa mhux qed ngħid li kull min ra jeti raġel libes tajjeti. Għax l-istess għax di tant hemm mitoloġiji mad-dinja kollha li jista' jkun li xi ħaġa stramba. Fuq il-Yeti. Ġifieri tant hemm int probabbli temmen li xi alien. Le, nemmen li huwa speċi ta' xadina. Ġifieri hemm ritratti anki kienu qatlu xi xadina. Fil-Kolombja. Mux il-Kolombja? Il-Kolombja jidir li jem ritratt tajb, għatlu għax il-1930s. It's still unidentified. Issa ġo South America mem shapes. Memx, le. Issa u min jgħid li kienet frodi, u min jgħid li kienet falsa, Loch Ness Monster. Loch Ness ostja. Ibsa temmina. Imma l-istess għawni sajja li jiġu għem jgħidu l-ek le, zgur 100%. U dinosaur ta' u jaffu xtipu. Plesiosaurus. Eżat, il-plesiosaur. Ġuri, jien li moħna miftuħ għal realtajiet differenti naqbel miegħek. Li bil-fors ngħidu li jkollna spjegazzjoni jew l-ispjegazzjoni hija dik li naħsbu jew nixtiequ wkoll. Mhux neċessarjament. Jien pereżempju kont nemmen ħafna fl-ħiersa u kellna esperjenzi, minn kont tifel bl-esperjenzi, mhux jien aktar, nies viċin tiegħi. Mun bad darba kont nara, dak kien hemm riċerkatur kbir, Harry Price, jidir li 50s-60s. U dak kien jistudja ħafna ġieli kien imur haunted houses u hekk, u jgħid qatt ma sab prova per se. Però dak kien qal ma taħseb li ghost huwa ruħ ta' xi ħadd. U da qal jien nista' nemmen li l-persuna għandu ruħ. Qal nista' nemmen ukoll li dir ruħ tibqa' tidher wara l-mewt, għalli ma nistaqat nemmen li ruħ għandha l-ħwejjeġ. Mexek. Allura kif meta jaraw ħares jaraw bil-ħwejjeġ? That's logic. Imma smani, mela, inti ta' meta l-UFO nizel web Zimbabwe? Ta' Zimbabwe ma smajtiex, ta' Zimbabwe ikun hemm naqra taħwit iż-Zimbabwe, ma segwix l-istorja. Fil-96 nizel UFO hemmhekk skola jiġifieri Ingliżi ta' South Africa. Sawa? Li jew li kienu jgħixu hemmhekk, kienu bnew dil-iskola, ġifieri kienet skola. Fi-Zimbabwe fin-96 ma nasibx li kien ħafna Ingliżi. Għax keċċihom kollha Mugabe, hemmhekk Zimbabwe pajjiż partikolari. Imma di dal-post kienet tas-sinjuri, ġifieri mhux għandna tan-nies normali foqra. U dal-UFO niżel hemmhekk ġifieri u kellhom kuntatt u tfal pinġew dal-ostja għaljen kif kien jidher. Meta torħi xaħat li jgħidlek għallara l-ħares, jgħidlek jien dak, rajt? Dik il-problema għalli. U le, u min jgħid li jara l-nies li jaf. Hemm min jgħid meta jara ħares jgħid ra xaħat li jaf, ra l-nies. Ma dak pereżempju jiena dak forsi jista' jkun xi żball fil-Matrix, ha. It-teorija hi li qed ngħixu ġo Matrix biex tmeri li jiena veru pereżempju rajt il-missieri. Jekk inti bniedem li jemmen li ra l-missieru, mhux jien da imma rajt. Jafti, hu għalih, Matrix, ngħidlek dak ruħ. Mhux hekk. Fimtek tagħmlu tal-idej. Le, it-tnejn għandna raġun. Jew ħadd. Fis-sens jew ħadd, eżatt. Imma kulħadd għandu l-beliefs tiegħu, bekk hija sabiħ ħalfat meta jkun hemm prova u meta jkun hemm teorija, hemm differenza. U l-istess minix qed immerina kelli jien pereżempju aħna mtkonna l-Ingilterra, jien trabbejt l-Ingilterra. U konna noqogħdu ġodar Severn Road kienet it-triq. U me kienet tajt li mill-kamra toħti tisma' baby tibki. U kienet ġifieri tisma'ha ta' spiss, ġifieri, u kienet tajt li f'dik il-kamra kollha kesħa kbira. Meta kienet tkun qed tonxor kienu konna nkunu kollha l-iskola kienet ħossisa hemm xi tawwal mit-tieqa u titħares. Darba konna hemmhekk u semet xaħat tila jiġri t-taraċ. Ma tila t-taraċ kif? Tipo passija u... Palma ta' jiġru t-tfal. Jow, palma ta' jkollok kelb tila... Le, palma ta' jiġru t-tfal. Ġuri, di bdiet niftakar jinkon tifel jirak, ma jina u misir mux għajbu lili, u ma tantx għalu għanis, ġuri ma nasibx kienet. Ma kellix skop li sir famuża jew sinjura tajdi l-istorja. U kienu kellmu l-assis,
għax minkejja li jiena minix kattoliku, il-familja tiegħi kienet kattolika, mhux ħafna ma insomma. U da ġil għassejs u l-missir għallu dik għanda depression, għallu dik għallu timmaġina l-affarijiet, għallu dik U darba minnom samatu, kien hemm missir kien jaħdem l-RAF, kien id-dar u għajmitu samaħħa wkoll. Dil tarbija tibki u jmorru fil-kamra toħti, sibu l-oħti riedna. U da ċamplu l-qassejs, missira, u ġejda l-qassejs, issakkar fil-kamra, għamil qudiesa fil-kamra, format exorcism. Li qed ngħidlek u li anki nies li ħabbejt u emmint ukoll kellhom esperjenzi ma jistgħux jispjegaw. Allura m'iniex ħanitnejjek b'nies li jkollhom esperjenza. Jien ukoll kelli esperjenza ma nistax nispjega. Kif kien? U li kienet dexxitni u di qatt ma talħat il-ħadd qatt ma ta' pubblikament. L-ewwel darba di? Fuq television iva. Fuq webcast jew hekk. U niddejja ngħidax iċċukmi at the time, jiġu ma tantx kelli spjegazzjonijiet. Dak kont għaddej minn sajf naħseb ilu 12 sena, aktar. Ma kont qiegħed ħażin minn, kont ħireġ minn relazzjoni, xogħol kont imdejja, u kont jisi naqra depressed. Ma kienx depression, ma ta' vint ma tkunx. Kont ħażin, U barax fettilli kien hemm xi ħadd qed nitkellem miegħu għalli isma' għalli għax għalli hemm medium għalli ġieli mort u jiena dejjem jien ma tkun żgħar jaf kemm biżna ċimiterju biex naraw xi ħaġa, ghost hunting qatt ma rajt xejn. U mort għandi il-medium tkellem il-mejtini. U di għad li ħafna affarijiet, ħafna minnu kien bullshit, ħafna minnu ma għatet xej, għet inkellmek straight, ħafna minnu. Imma kien hemm 3 affarijiet li gerfxuni, waħda bit-tajd li għaw xaħat li tikellmek Mary. U jena t-tira ma naf il-ħat Mary, għad li di t-sija tijak, t-tira mandi ebda t-sija Mary. U kienet persistent, għad li zgur. U bdejt nidra ma jistaxku, hej. U għat li ora, għat li ma zgur, għat li għat il-xejirlek, insomma, taf kif jamlu rek do. Umbat wara ftakart li jien kelli t-sija li tiġi oħt missieri kien jisema Mary. U daw ma kienux jitkellmu, għamlu snin twal ma jitkellmux. Umbat kienu l-taqaw, u l-taqtajġ kaman itni u bisitni, u mieteċ it-leġi matwara, ġurat ma kienu ġanzi zirnafa. Umbat wara t-lalla, veru kelli t-sija Mary, li tħassibni naqra li jim bdejt immarja ħafna bdejt nara mhux veru. U she didn't back down. Kien hemm ħafna affarijiet bdiet tibbullshitja bit-tajdi. Qed nara l-ommok kienet tajdi ħafna u gardening u hekk ma kien veru xettela le. I was with an open mind. U mbagħad kien hemm oħra bdiet tgħidli xi ħaġa li kont nagħmel meta kont żgħir u isa kienet tafa. Għad li qed nara inti l-istilel. Għad li inti tħares lej l-istilel mommok u kienet ċaġa li veru kont namel. Fem, nasib anki. Fem? Minti tindu kulħat jaf tħares lej l-istilel. Le, fem, kont ikum missieri bil-lej, il-ħobs. Xedu għattamela. Fil-bregu. Ma jissa jkun xie gestit. Kif għattajt, int stess għattajt li ġiri għamil tajt. Mela l-ura jissa jkun jamlu ħafna nis, it's a good guess. Għadni sallum il-ġurnata, għamla ġiri nkun ħana għamma l-art. Kienet spiċċat, insomma, u jienu sejjer jkun disappuntat ħafna, għax inti minn kelli agnostiku nixtieq nemmen li hemm xi ħaġa wara l-mewt. Fim terġa' tiltaqa' man nies li tħobb, meta tkun dawn għax tkun qed timmissjom, tħossha ħafna, fimt? Allura nixtieq li di se titkellem l-ommi, nixtieq. Mbagħad għad li isma' għad li inti għad li kellek nannuk naqra prankster, għad li ħajtik sinjal biex inti tinduna kemm di hemm verità fija, naf li ma temminx, għax jiena tajta kedda tal-osti għal del-medium, ġifieri. Mort id-dar. Mort id-dar, le ma konċ pastas, għaj challenge ħeru jek tajdli, inti li tagħmel meta inti tmorant medium, tajdli għizma, qed nara xaħat jibda blej. Issa ma nistax nagħmel dikin. U inti tibda tewden tajt blej minn għandi mej, Ellison, inti tibda tixrob l-informazzjoni minn għandek, u inti laqas tindura. Ġidaw frodi stigbar. U mort id-dar, tħalt, u kien hemm l-isterjojati. U tbellaħt, men, dak li jien illum nitħaq. Dak li jien tbellaħt. Tal-isterja, tajba. U ċempilt trej minn nies għax kont ippanikjat. U għet minnom kulħadd jafu ħabib tiegħi kun jemmeq li uħor ma rridx indaħlu għax traditor mhux ħabib ma żomma dik storja oħra. Bieħni għal disa biċċiet fidda ma żomma. U għajwa xokk dakinhar, bżajt, mhux bżajt. Jisni bej bżajt, bej kont ferħan ħafna
Taf xirri ngħidlek, I was confused. U bdejt noħroġ barra, nara naqlibx l-istereo, għad forsi għaw xaħat remote control li jirnexxilu jaqleb, jien naf kombinazzjoni u hekk. Palta Fabio di. Palta U għanna ma nafx nispjegaha. U kienet għalt li wkoll, għalt li jisma' għalt li nannu kemm lek ċaġek. Għalt li n-emozzjona ruħi ta' meta ngħidha, ġifier mhux bekk niddeja ngħidha. Għalt li ommok, għalt li ħatamlek xaġa oħra, għalt li jew ħaxxom xi ħaġa ħatfakrek fiha, jew xi ħaġa tafwiha. U għaddew xi jumej u bdejt nistennija mbagħad taf dik il-ħerqa tajt forsi tibda temmen. U kont qiegħed fil-computer u xammejt hekk out of the blue. U kieku suggestion ngħid inxom fwiha jista' jkun taf is-subconscious memory u xammejt riħa ta' pledge. Meta tkun nidħol mill-iskola, meta tkun tifel, ommi kienet tkun ippolixxat u dik kienet ir-rata tfuri u kont insejta. U xammejt hekk id-durmija jisti għal ftit. Issa jista' jkun li l-moħħ it plays tricks għax tant tkun tixtieq. Imma dak naħseb l-esperjenza li kelli li jeżżitni nara dak iż-żmien. Biżmien mbagħad il-loġika tieħu over u llum ngħid forsi hemm xi spjegazzjoni għax meta ma tkunx trid isek taċċetta li hemm xi affarijiet ma tistax tispjega. Imma mhux ħanitħabb min jgħid li ra xi ħaġa jew ħax xi ħaġa. That being said, ngħid in-nies kollha mbarritaw dal-programm, daw frodisti u jisilqulkom il-flus u ibelħukom. Mhux kollha, mhux kollha. Fimt, imma ħafna minnhom jagħmlu xogħol b'xejn. Ukoll. Imma ħafna minnhom ekku, ma fil-fatt diħadit li flus kienet. Jiena ġilet ma' erba'. Ħanajdlek dik din joħra palta daw ta' setet reliġjużi li meta tibda tikritikom tiltaqa' ma' ħafna teddit u hekk l-istess. Tħaltant waħda qalt li Madonna kont qed nistennik. Eddejna li ħaq. U bdiet tgħidli affarijiet imma qed tara xejn men ta' xejn tara inti tista' taqbad tagħlaq u żarma. Ħanajdlek daw l-istess daw il-fortune tellers u l-mediums qed jagħmlu ħafna flus. Minnhom sinjuruni Malta, saru sinjuri. Jien m'għandniex immur ta' għamilt ħbib ma' waħda u għandi ħbib ieħor tiegħi. Nemmen li hemm min forsi jemmen ta' li għandu don. Hemm forsi jemmen li għandu don. U jafu kunu suscettibbli għal feelings tiegħek. Imma pereżempju din inġibu hawnhekk naf li good soul, fim mhux. Mhux qed tibrota ma' ħsara jew ħsara jew hekk. Imma daw l-istess nies li ibassru l-futur pereżempju. U qatt ma jaqtaw is-supervive għalihom. Jew l-istess nies li tawlu s-saqaj tan-nies fil-pjazza ma jaħdmu fis-star. Allura tibda mbagħad bekk inkun xetti. Somnara, le, ta' jenna f'ġistejjer, la tal imorru jitolbu fuq xi pazjenti u la da jkunu lajti u qed imutu. Aktar li jgħidulhom biex jaqtaw il-mediċina. Imma hija redikola li. Mhux min ibassar l-aħħar tad-dinja. Mhux hekk, mela dik għamilha manxe. Ejja. Dik manxe hemm YouTube video tiegħu xi 5 snin ilu jgħid li d-dinja ħad tispiċċa 3 snin ilu. 3 snin, U għadu jemmen ġverdi daw kollha ġura hemm ħafna tara Kristjani fuq Facebook the end of days waslu. Palissa d-dejja tal-Palestinjani. Għata sander dak. Dak kien hemm wieħed ta' xi knisja għandu the River of Love. Li qal ħajsir xi ftehim storiku bejn is-Sawdi u ma nafx fej u ħassir il-paċi fil-Holy Land u dil-paċi qabel ma jiġi Kristu ġimgħa wara ostja Madonna kien hemm l-attakk tal-Ħamas. Ara kemm jaqtaw edaw. Imma li qed ngħidlek hu għatlek dil-istorja. Biex ħadd ma jaħseb li jien ħanitnejjek bik jekk int għat li rajt UFO jew li għandek teorija għax strange things happen to us every day. Kollu. Ġuri, imma ikun hemm spjegazzjoni u meta ma jkunx hemm spjegazzjoni, we need to keep an open mind. X'taħseb pereżempju li jiena għandi 4 rakkonti tal-istess ħaġa ġo l-istess post. Xi tkun di? Tista' tkun li ikun hemm inti tkun open to suggestion. Pereżempju ta' Fatima. Insi ta' Fatima, jaraw xi ħaġa. Issa sirt insejħilhom ta' wiċċhom abjed. Dawn il-lider jidru xi niżżar biċċhom abjed. Inti rajthom? Le. Imma 4 minn nies ma jafu xulxin u jgħidu l-istess affarijiet. Il-mellieħa. Ma ħanajdlek, hemm sensiela tajba fuq Netflix. Hemm xi qattus biċċu abjed u kollu iswed. Ma nafx. Forsi. Imma ismani. Kemm kien hemm nies. Daħħa skoprejt li ta' tisħobbu jimxu ħafna. Kemm kien hemm nies 200 sena ilu
Jimxu fuq l-istaj. ħabibba batit li video, ilu naqra issa, għattu staħħa jimxu fuq l-istajnek, jimxu għalla, għet il-liba. Ħanajlek, kif tispiega l-fat li 150 sani ilu kienu kollok ħafna Maltin li għajdu l-ekraw il-gawgaw? Il-gawgaw, dak interessanti. Kif jista' jkun hemm gawgaw? Jekk tkellem xi darba hemm xi wieħed Joseph Buġeja ipitter da, u daħal fih il-folkloru jpittirhom. Imma da tajċ kemm kien hemm u l-affrit u da id-dokument open ġihom. U jispjega l-history tagħhom x'kienu interessanti ħafna. Ma jinċert li 100 sena ilu kienu jekk issaqsin nies issik min jgħidlek ra l-gawgaw. Illum qas jafu x'inhu l-gawgaw. Mxek. Fimt jew il-fatat jew għax ikun hemm affarijiet. Ta' Springhill Jack Londra. Ġieli smajl bija Springhill Jack. Springhill Jack kien hemm mess histerja enormi ġo Londra, bdew jgħidu qed jaraw xitan, letteralment qed jaraw li da meta tmur ħdeħ jaqbeż ġis solari, attakka l xi nies, imbuttom u weġġaħħom u kien hemm mass histerja. U sakemm inqatet, u ħadd ma jaf saru x'ma ġarax. Imma hemm misteru pereżempju hemm jidher li Devin da qamu filgħodu kienu għamlu l-snow u sabu hoof prints. Dik kont ma nsemmilek jisek qrajt li moħħi men. U baqgħu sejrin fuq il-bini. Int min qallek li minix media. Kont nsemmilek qed kif u għadda mid-drain pipes u hekk. Ma jafux ma s-sirja li jiġrilek però. Hemm il-provi tagħha dik. Hemm il-provi li nies raw il-footprints u hemm eyewitness accounts. Palta Fatima. Immin trajtom, imma rajtom, xo memx titratti. Ma nerġgħu morru ta' lura ta' jekk ikun hemm post fejn ikun hemm l-evidenza. Issa ġejjin, issa mbagħad għajdi x'in l-evidenza u ngħidlek evidenza jew le. Imma inti jkollok affarijiet, pereżempju, di jekk inti interessawk il-ghosts, dak kien hemm grupp investigaturi. U qalu ħanaraw kif tikber urban legend. Issa nġu għalija l-urban legend, ma nafx kemm fadlilna ħin, imma l-urban legends huma interessanti ħafna. U nsemmilek tnejn li inti żgur smajt bihom u taħseb li ġraw Malta, meta huma l-urban legends ta' postijiet mad-dinja kollha. U daw għalu għen inventaw storja, nizlu d-doks ximkien l-Ingilterra. U inventaw dil-istorja li jett jider patri. U within 2 years, tant kibret dil-istorja li kellhom eyewitness accounts u għar minn hekk they delved back u sabu li veru kien hemm storja li kien jider patri. Imma naqra l-moħħ kemm jiġri f'daqqa waħda di suggestion. Kulħadd beda jara dal-ostja patri u kulħadd hekk bħal meta kienu qalu raw soru mixja fuq l-ilma ta' Sliema tiftakar għalik. Dak naf min kien dak ir-Rock Cafe kien hemm kienu jgħidu dak kien għamla bċajda. Imma kulħadd raw mixja fuq l-ilma rawa ta' meta kien bniedem nafu kollu nejk. U żis. Issa fuq l-urban legends, inti għat li ma kif tispjega l-melli ħajm nies qed jgħidu li jaraw nies wiċċhom abjad. Ħansemmilek urban legend li żgur smajt ta' Malta, ġieli smajt fuq dak il-persuna li kien jibża miċ-ċimiterju u għamlulhom ħatra qalulu ma tmurx twaħħal dal-maktur ma dak il-qabar. U da mar u ma ġiex lura u marru fil-għodu sabuh mejjed b'heart attack. U li kien ġralu meta tisammar dal-maktur mal-qabar, sammar il-qmis. Xintelaq lura beda jħoxx għatet jiġbdu. Panik jaw mejt bil-qata, ġieli smajta. This is an urban legend. Kienu jgħidu Malta li ġrat. Ma fejjafu li. Ma kullim kien ma d-dinja hemm l-istess storja. L-istess storja. Kullim kien, ma kullim kien ġrat Londra, ġrat Cornwall, ġrat Malta, kollha jgħiduha. U għaw ħafna urban legends li jkunu common mythology. Imma mhux storja ġrat Malta. Mela, issa qed tgħidli fuq dawn l-affarijiet. Mela jekk ikun hemm xi ħadd li jien naf ikun esperjenza u ħar-ritratt. Jew għandu video. Il-problema tal-videos hija li tantaw erq. Ħanajdlek, għaw ħafna ritratti u ħafna videos li meta ġew f'laboratorju indunajna li erqu. Imma kemm video ta' wieħed tan-NASA. Hemm xi ħaġa mhux spjegata. Għandna issa norjulok, hemm l-unika video jiġifieri ta' portal qed jinfetaħ waqt investigazzjoni paranormali. Jiena ma nafx bih dal-video, imma kif bdejt. Di mhux ħanajdlek ma jistax ikun, jien ħanajdlek xi ħaġa ma nistax nispjega.
U dik is-sabiħ. Nifhem jien rajt xaba imbarazz, l-unika fuq dana ta' Keith Parsons spieċi nifoka xisu ikkaverja iktar mill-ikkaverja jtiena. Le, jista' jkun hemm affarijiet li huma strambi. Jista' jkun hemm pereżempju ġielis ma jitfgħu romblu tal-kow dak ġo kabort ġo kabinett u jitolbu l-ispirtu biex jieħu ritratti mbagħad kif jiżviluppaw dil-kodak ikun hemm ritratti ta' fej. Ma dik kien hemm. Ħanajdek xi Halloween ta' xi 5 snin ilu, xi 5 snin naħseb. Kienu jagħmluh ix-show fil-Karnierja tal-Belt u ma ħallihomx li soqhom mbagħad. Ma kienu ġabu wieħed. Inti taf kienu jagħmlu fil-Victorian Times bil-Ouija board, kienu jagħmlu seances u daġi jagħmel seans. He was an actor, it was a show. Show, mhux hekk. U għamel da seans u nafu li show, it was really good. U mbagħad għawet mill-udjenza bada jgħid ta' Parsi jitkellem bil-ħnoħra kif kienu jagħmlu fil-Victorian Times u kulħadd hemm minnhom. It was an act u għandna pjaċir. U xinħireġ kien hemm waħda marret fuq dal-bniedem u tajdu issa naħsel għax dak missew l-ispiet. She believed it. Imma hija li it was true. L-istess pal-Victorian Times ma tkun jagħmlu toħroġ il-meter minn ħalqhom u jissakru l-ectoplasm u hekk. We all know it was an act. Imma for those people it was true. Ġifieri daw kienu jaraw. Mhux kollha fem. Kien hemm tal-fairies Arthur Conan Doyle. Spjegali di. Mela dak iż-żmien. Tal-fairies taf għandi. Spjegali di. Spjegali qabel ma tgħidha tal-fairies. Jaf, ma nafx nispjega. Kif hemm medium qiegħed l-Ingilterra men. Sawa. U dar inħarqet Ireland l-ispirtu li l-bniedem li mit hemmhekk ikkomunika ma dal-medium l-Ingilterra. Marant ir-relativ tiegħu Alla sma' Alla Hook miet, Alla Hook joqgħod Ireland fit-tali triq, fit-tali post bil-numru. Batet il-dada kizmin bil-vapur, sawa, u rċivit lura li ekġara. Għanajlek, hemm problema ma inti jettajt xi 100 sena ilu, Victorian Time. Hemm problema, il-mod kif ġew dokumentati. Hemm problema, il-Mary Celeste, ġieli smajt bijajn. Ejja, Il-Mary Celeste. L-affarijiet kollha li smajt li sabu l-vapur vojt, kien hemm il-qattus biss, kien hemm l-ikel fuq il-mejda u hekk. Dik l-istorja mu veru xejn. Dik hija l-istorja li kiteb 20 sena wara li sabuha, veru sabu vapur minn nies. Ma dik hija l-istorja li kiteb Arthur Conan Doyle li kiteb il-kreatur ta' Sherlock Holmes kien iffissat fuq dawn l-affarijiet. Imma aħna dik l-istorja nafu. Ma nafux il-verità. Issem xjenzat. Bena replika tal-Mary Celeste. Ejwa. U sploda l-alkohol. Għax huma kienu jaħsbu daw probabli kien hemm xi nar, ħarbu kollha u they got lost at sea u mietu. Imma da u kienu jgħidu kif jista' jkun m'hemm sinjal ta' ħruq. U do sploda l-alkohol u l-mod kif jisplodi l-alkohol huma sabu l-kassa l-alkohol miftuħin ġifieri veru kien hemm lik. Ma jħallix ħruq. Scientific, provata. Probabli jekk ġara, daqbat l-alkohol, dak kien hemm splużjoni, daw ippanikjaw ħarbu bid-dajjes u qatt ma sabuhom u mietu. Imma l-mod kif irrakkontata, kif kiteba Arthur Conan Doyle, il-lalla tajt double force u blikker għadu sħum fuq il-mejda mu veru ġej. Issa dawk l-affarijiet, dak kien hemm. Kellhom hot plate. Mela, dak kien hemm. Ta' Arthur Conan Doyle bir-ritratti. Illum tarom tajt kif il-lost ja Madonna ta' ġiġ tibniet jilabu bil-fairies fil-ġnien. Fairies jisom ta' Peter Pan ta' bil-ġwiena hekk tal-butterflies. Kulħadd kien jemminhom. Kienet fake. Kienu fake, jiġveru mbagħad meta xjaħu taf meta ammettew kellhom xi 70 ta'. Kien hemm ħafna fake isem. Fil-Victorian Times kien hemm pereżempju ġiex tibniet li kienu jfaqqgħu il-kubtejn, allura kienu jagħmlu ħsejjes waqt sejonsis bil-kubtejn stess. Kien tiskanta li l-moħħ tal-bniedem kreattiv immens. Kienet tisker u l-gatt tagħha kien jagħmel ċertu noises li jipproduċu u jisom joħorġu leħna. Mela, kienet iżżomm ħalqa hekk u jisu xi ħadd qed jitkellem. Dalli rajna ix-show kien kordin fejn ħabs antik. Ismani kieku ma tafx li fake. Ġibek f'dubju beda jsemmi li kien hemm xi waħda qatluha bil-karozza baħar iċ-ċaq u tagħtu l-isem ta' min qatilha. Il-lalla tibda tajt, imma nafu li l-loba, kienu jagħmluha. Issa jien l-unika ħaġa li huwa sopranaturali huwa Trare Bombom u daqshekk fl-istorja tad-dinja. Trare Bombom. Trare Bombom x'illost jew. Dak kien hemm wieħed li kien. Ħedek rajt li sajbaba. Letteralment li ttieħ jiekol.
Ġivek it-tekka di tħajjeklu, jek it-tekka tavru ħajjeklu, imma, per eżempju, minix il-bot kien jiffittja babies għajġu ħalqu. Fitxu. Ma smajn bija. Trajebom, dak l-unika ħaġa supranaturali li tista' infatti, it-tabib dak iż-żmien kien sab li ħalqu jekk iħares hekk kien jaraħ straight l-istonku. Ma smajn, dik kondizzjoni hemm jirrajta fuq television Malti, tiftakru sibtit flimkien lex inti żgħir. Dak kienu ġabu qed Ingliż, jibla l-affarijiet u jerġa' jtellagħhom. Imma da differenti. Ma immaġina di. Da ta' 3 snin kien jikoll moża sħiħa ta' ma qatt ma smajt. Mhux qed nitkellmu Alla. Ma nistax imma. Ta' kellhom problema, fim, l-ispiċċa Alla guinea pig tal-Armata Franċiża. Għalxiex, bdew isibu l-katavri, bdew ituħ l-ikel. L-ikel ma bidix jiservi. U bdew isibu l-katavri tat-tfal mejta nieqsa. Ħanajlek. Immaġina. Tfittxa dokumentata u meta miet tant kemm kien jinten li ma setgħux jagħmlu autopsja. Jiena I would very much doubt kemm dokumentata. Bom. All right? Terremot bħabba l-bass. Għara, kiku inti għat li qabel kon niġu problem merik, imma ma nafx xej fuq qatt ma smajl biha. Tista' tfittxa. Fimt? Imma dik vera sopranaturali. Li tant kienaw u bekk xi kultant jitnejk u binjajt li ra. Tant kienaw kemm kienaw erq u tant kemaw erq. Li allura inti awtomatikament taħseb fil-erq tajt isma' dawit. Jinsemmejt l il-datra rebom max kien jagħmel sideshows. Imma kienaw ħafna frodi tul is-snin. Mela żgur. Fimti mela dawk tal-aliens tal-Messiku mhux tan-nejn. Ħar isom cake tat-tieċ. Għal-aliens għandhom 2000 sena ejjuri hemm. Imma kif qed ngħidlek, id-dinja miftuħa. Ma hemm dawk l-elongated skulls tal-Peru li huma inspjegabbli. Mhumiex inspjegabbli dawk. Huma inspjegabbli fem. Ħanajlek mela ħalli nibdew, dik għandna l-istorja ta' Malta wkoll. Ejja, tal-hypogeum. Milux għamlu, dawk kienu jgħidu moħbir, ma rridux il-Mużew tal-Ekoloġija ħareġ waħda. Mhumiex elongated kienu jgħidu. Issa tal-Peru li jaħsbu li meta kienu jkunu trabi kienu jwaħlu l-hom sleb hawnhekk. Ma mbagħad ma tispjegax il-volum kif jikber. Le li ma tispjegax huwa għalfejn kienu jagħmlu hekk. U għaw min jgħid Erik von Däniken kien jgħid li kienu jagħmlu hekk biex jiġu wisom l-allat li kienu għaljien. Imma ma tispjegax il-volum. Għax inti dawk tal-Peru edin xi 100 grams iktar minn bniedem normali il-volum. Ma qrajtix tal-100 grams aktar minn bniedem normali, imma mhux ħammerik li kien hemm min kiteb hekk. Kemm qed inkun diplomatiku. Mhux ħammerik li kien hemm min kiteb palissa, nibatlek il-link tiegħu. Ismani, imma tinsegwih fuq Instagram. Inti trid tara wkoll. Għandek, jekk hemm xi ħaġa ma sax tmerija. U da ifhem dal-bniedem li tistudjom qed jgħid li da kienet branch minn tal-bniedem infirdet li kienet evolut iktar. Imma l-istess teorija, m'hemm xejn xuri. Issa jista' jkun pereżempju għalissa hemm jien naf qed jistudjaw xi sabu bridge da l-Afrika. Dal-bridge inti njam jitmermer ma allura m'għandekx archeological remains ta' żmien preistorja. Da huwa bridge kien mibni engineer mhux bridge pal ta' x'ismu ta' San Francisco, bridge tal-injam. Ma xadina ma tibniex bridge tal-injam. Tal-antenati tal-Homo sapiens. Judat nirrealizzaw li daw kien hemm xi ħaġa li kienet ħafna aktar avvanzata it predates us. Nifhem l-orangotango daħlu fil-Stone Age. Fem, ġviri da hemm bridge, għax jużaw l-odda. Dik ta' ġiex anki jasfur hemm juża l-odda. Ejja, mhux hekk, kelli wieħed minnhom dawk jiena u naf kemm huma ħallelin u bravi. U daqs kemm huma intelligenti l-orka pereżempju laqqas il-primates. L-orka l-mod kif tal-biża. Kif imma insomma, ġuda sibna bridge aħna. Mela fil-li qed ngħidu l-bniedem ilu pereżempju ħanivvinta 7000 sena juża l-oddot u jibni l-structures. U issa ser nafu li ħafna qabel kien hemm xi tip ta' bniedem jew tip ta' ape, primate li kienet jagħmel this is fact. Ġuda sibna bridge li żmien tiegħu dak qatt ma jista' jmerieħ. Issa minn bnieħu hekk ma nafux. Jien hekk inħobb, ġivda xabaġat ma jista' jmerja. Issa mbagħad li jiġi Erik von Däniken u jgħidlek ħana jgħidlek. Le Erik von Däniken saraq minn ħaddieħor. Il-piramidi għadi. Le, kien hemm ieħor qablu. Ma il-piramidi kienu dak bnew għax kienu space station. Ma teoriji. Le, jiena għalija. Tifhimni x'en ngħidlek. Aħna we did the dirty work. U kemm hemm min jemmen f'Erik von Däniken? U ħafna. U kemm hemm min għamel riċerka bħalma għamilti intu baqa' jemmen fih? ħafna, Serila Erik von Däniken kien għalta li babas Imma dak il-punt tiegħi. Jien anke fejn jidħlu reliġjon, pereżempju, nerġgħu nduru fuq reliġjon.
Jien qatt ma mmur fuq bniedem bil-ħsieb li nikkonvinċih li ma jibqax jemmen. Jien minn il-listja jien biex nikkonvinċih ma. Ma tiprovax tikkonvinċi li tiprovax tgħidli b'dik il-ċertu ħdura issa tkun taf jeżistix meta tkun fuq is-sodda tal-mewt. Il-lossja bejn. Jaħarquni ta' nibda ngħid kemm il-lossja inti aħdar ignorant. Tal-istrani suppost. Mhux il-insara bejn, imma dik iċ-ċertezza alla issa ninħaraq anki naħseb. Kien wieħed Alfred qalli alla rid jaħraq lilek u min ġabek fid-dinja ġifieri. Xi ħdura minn, imma insomma, mela xi kultant li nsara jgħidulek. Id-disprati intula la ħatmut. Ma temminx li hemm ħajja wara l-mewt, qatt min ta' terġa' tara n-nies li tħobb, u jien tlift l-ommi u l-missieri u weġġa kbira, dik kienet trauma. Ovvjament. U kieku nixtieq li hemm ġenna u niltaqa'. Ma jintafx ngħid bħala bniedem li ma nemminx, jien ngħid, meta toqgħod ħares kemm hu kbir l-univers, kemm hu antik l-univers, biljuni u biljuni ta' snin. Aħna naħsbu li hemm ta' naqas xi 3 billion galaxies jew 300 billion bdejt nisma' dak il-physicist Cox laqas innu fenomenali li l-univers ma jispiċċa qatt li jafhem u żmien l-eternità ma mmur lura dak iż-żmien kollu. Mela f'dal kobor kollu li aħna laqqas ramla maħna ta' u f'dik il-kombinazzjoni kollha kelli niltaqa' kelli nkun it-tifel ta' missieri u ommi, kelli jkolli l-ħuti, kelli niltaqa' ma' tfajla li f'dak il-galassja, f'dak il-baħar enormi, ara naqra kemm sabiħa ħadik dak it-tiri hekk timlini bil-pjaċir ġifieri fis-sens, orajt, mhux ħanara l-omm u l-missieri aktar, imma kemm kont fortunat li f'dal biljuni u biljuni u biljuni ta' snin iltqajt magħhom. Tifhemx il-punt, hija ħaġa sabiħa mhux li tiddispra. Ma noqgħodx ngħid ma insa l-ammut inkun spiċċajt. Ija, mill-ammut inħossni. Kif kont inħossni qabel ma kont neżisti. Bażikament. Nagħmlu oħra. Jiena hekk tgħid nagħmlu oħra ma ddejjaqx jiġifieri. Ġibnilek kejk. Tal-birthday. Ma nagħmlu oħra. Dal-ostja Albaniżi qed biex jagħmlu l-ogżob. Imma ħanajdek, mamlu l zob, għax l-Albaniżi nafhom il-barbir tiegħi Albaniż u għandi l-ħbieb tal-ħbieb, right? Men, t-ġanni nisti, Sabiħ, men, sabiħ, proset, thank you. Edin triq il-bujera, Samira u Esmeralda jagħmlu xogħol ta' vjeru. Inti għat li ħanerġa' xi darba. Mela. Ħanajdilkom mhux tajjeb ħafna, imma jidher sabiħ immenz, proset, thank you. Thank you ħafna ġie.